Malta hija fost l-inqas żewġ pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fej persuni b'diżabilità jesperjenzaw rata għolja ta' piż finanzjarju kkawżat mill-ispiża ta' akkomodazzjoni. Skont din l-istatistika maħruġa mill-Eurostat turi li s-sitwazzjoni f'Malta hija ta' 2.4% tal-persuni b'diżabilità li għandhom rata ta' piż finanzjarju. Din ir-rata hija ħafna nqas mir-rata medja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea hekk kif din hija ta' 11.1% tal-persuni b'diżabilità. L-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kellu rata nqas minn dik ta' pajjiżna kien Ċipru li għandu rata ta' 1.5%. Filwaqt li l-iżjed pajjiżi li l-persuni b'diżabilità għandhom piż finanzjarju kbir huwa l-Greċja bi kważi 34% tal-persuni b'diżabilità u warajha ssegwi d-Danimarka b'21%.